Fost il-persuni li ħebbew għal-Partitarji Nazzjonalisti tul il-programm Xarabank tal-ġimgħa kien hemm Luis Psajla, magħruf bħala x-Xafra. Psajla huwa l-istess persuna li allekatament spara fuq ir-residenza tal-eks Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista u l-eks Ministru Luis Galea. Huwa jidher ċar fil-filmati miġbuda minn kanvażers ta' Silvio Xkembri li kien il-mistieden f'Xarabank fl-istess udjenza fejn kien hemm ukoll missier l-istess deputat Laburista li huwa wkoll is-Sindku ta' Ħalluqa. Il-każ seħħ meta l-Partitarji Laburisti ħebbew għal dawk Nazzjonalisti fl-istess udjenza. Iżda d-deputat Silvio Xkembri fuq il-medja soċjali tella biss parti mill-episodju biex jagħti l-impressjoni li kienu l-Partitarji Nazzjonalisti li qajmu l-ġlied. Al kuntrarju, il-filmat li tella Silvio Xkembri stess juri li l-Partitarji Nazzjonalisti kienu biss qed jiddefendu lilhom infushom meta warbu lil dawk li kienu qed jattakkawhom biex iwaqfuhom milli jħebbu għalihom. Il-filmat editjat li tella Silvio Xkembri ma jurix lanqas il-mument meta missieru wara li ra lil martu aġġitata iddur tindirizza l-udjenza qam minn postu u tela jiġri madwar 8 fillier il fuq u konfronta b'mod aggressiv persuna fl-udjenza ta' Xarabank. Il-Partitarji Laburisti u l-kanvażers ta' Silvio Xkembri telgħu jiġru jsegwu lil missieru fin-naħa fejn kien hemm Partitarji Nazzjonalisti għall-affarijiet tagħhom. Kien hawn li l-affarijiet eskalaw mill-livell ta' botta u risposta. Iżda missier Silvio Xkembri f'dan il-mument u wara li qala dak l-inkwiet kollu telaq lil hemm inkiss u ħalla lil ħadd ieħor fosthom is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Puli jippruvaw jikkalmaw l-affarijiet. Fil-fatt, il-filmat imtella minn Silvio Xkembri b'mod konvenjenti juri biss il-mument meta Clyde Puli kien qiegħed jipprova jikkalma liż-żewġ naħat waqt li missier Silvio Xkembri kien diġà mallura f'postu. Fil-filmat ta' Silvio Xkembri stess, fil-fatt, jidher biċ-ċar li l-Partitarji Laburisti kienu suppost fil-parti t'isfel tas-sala, iżda huma telgħu għall-Partitarji Nazzjonalisti li kienu fil-parti ta' fuq.